Il-ħadd li għadda il-kriżi fil-Partit Laburista ddominat l-attività politika tal-Labour fin-nagħdu għawdex, u dik li kienet mossa ta' show of force favur Robert Abela orkestrata minn Kastilja spiċċat biex ħarġet iktar fid-deher il-qasma li hemm bħalissa bejn is-sostenituri tal-leader tissa u l-klikka tal-leader ta' qablu. Is-sitwazzjoni eskalat wara d-dikjarazzjonijiet li għamel fl-aħħar jiem fuq Facebook l-ex mexxej Laburista Joseph Muscate li ħassu urtat u umiljat mill-pulizija li għamlulu rejd f'daru, sitwazzjoni li poġġiet lil Robert Abela taħt pressjoni kbira. U kien għalhekk li l-klikka ta' Abela għażlet li tuża l-attività tal-ħadd li għadda biex ittaffi minn din id-daqqa bil-kelliema kollha jkunu magħżulin u mogħtija struzzjonijiet ċari biex jitkellmu biss favur Robert Abela u biex kompletament jinjoraw lil Joseph Muscat. Iżda persuna li ma rridx tkun parti minn dawk il-manuvri tal-klikka ta' Abela kienet l-eks ministru Justin Caruana. Id-deputat tal-Labour mhux biss ma attendiex għall-attività tal-partit fin-nadur, iżda għażlet li eżatt fl-istess ħin li kienet jitkellem il-leader tmur tieħu kafe fir-Rabat f'Għawdex stess. Sorsi li tkellmu ma' Net News qalulna li tal-klikka ta' Joseph Muscat ma felħux jaraw jew jisimgħu lil ta' Abela wara l-inkwiet li nqala fil-partit tagħhom fl-aħħar jiem u kien għalhekk li Justin Caruana ridet twassal messaġġ. Is-sentiment kbir ta' rabja kompla jikber anke fost l-awċin kif ħadd mill-Laburisti għadu ma jista' jniżżel li dak li wieħed il-kontinuità l-ewwel ħadha qatta bla ħabel kontra Joseph Muscat imbagħad għamel U-turn u nfex f'attakk fuq l-istituzzjonijiet. Persuni li tkellmu ma' Net News ifakru li l-Prim Ministru tissa li kieku ma kienieċ Michel Muscat lanqas biss kien isib postu f'Kastilja.